Is-salib tal-għolja hija żona mill-isbaħ fil-limiti tas-Siġġiewi f'wieħed mill-iktar postijiet għoljin tal-kampanja Maltija. Issa l-familji jistgħu jgawdu l-post aħjar b'investiment li sar minn fondi Ewropej. It-tmien kandidati tal-Partit Laburista Siġġiewi esprimew is-sodisfazzjon tagħhom għall-għajnuna li ta' Segretarjat Parlamentari għal Fondi Ewropej biex seta' jsir dan ix-xogħol. Is-Segretarja tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista, Lidja Abela, spjegat kif minkejja li l-lokalità tas-Siġġiewi hija mmexxija minn Kunsill Lokali Nazzjonalista, il-Gvern ma qatx lura milli jinvesti f'din il-lokalità. Ekku, dan huwa eżempju klassiku ta' kemm Gvern Laburista ma joqgħodx iħares lejn l-uċuħ, ma joqgħodx iħares lejn partit politiku, jekk hux kunsill lokali li mmexxi b'maġġoranza nazzjonalista jew inkella Laburista, imma li jpoġġi fiċ-ċentru tal-ħidma tiegħu l-interess tar-residenti. Dan huwa sit li mhux biss jiġi frekwentat mir-residenti tal-lokal ta' Siġġiewi, imma jiġi frekwentat kemm it-turisti u anke minn eluf ta' familji Maltin u Mawġin. Abela fakret kif il-Gvern huwa involut fi 43 proġett b'valur ta' 6 miljun euro li se jiġu implementati minn 19 il-Kunsill Lokali. Dan kollha se jkunu qegħdin jiġu ntużati biex itejbu il-prodott turistiku, biex jitejbu l-infrastruttura fl-bliet Maltin u Mawġin biex fl-aħħar mill-aħħar igawdu l-familji Maltin u Mawġin. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borch qal li b'kollox kienu investiti 300,000 euro ta' fondi Ewropej fit-tisbieħ li sar f'din iż-żona. Fakkar ukoll kif apparti dan il-proġett, il-Gvern investa fondi Ewropej biex jitranġaw toroq rurali li hemm fl-inħawi tas-Siġġiewi. Intant għalkemm il-konferenza tal-aħbarijiet kienet organizzata mill-Partit Laburista, ħassew li għandhom jattendu għalija is-Sindku tas-Siġġiewi Karola Akwilina u 3 kandidati nazzjonalisti oħra li meta saru jafu bl-attività tal-Partit Laburista organizzaw oħra ftit tal-ħin qabel.